Insellmilkom. Illum il-ġimgħa 14 ta' Mejju niċċelebraw il-ħajja tal-Apostlu San Mattija. Nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. L-Evanġelju tal-lum ċertament japplika l San Mattija u għalina l-koll. Huwa Alla li jażel lil San Mattija kif jażel lil kull wieħed u waħda minna biex nagħmlu l-frott u l-frott tagħna jibqa'. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Niċċelebraw illum il-festa ta' San Mattija Apostlu. Ma kienx wieħed mill-ewwel apostli mit-12 imma nażel iktar tard kif se nisimgħu fil-qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-olla ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-la bil-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej. Inti waħdek il-oli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti għażilt San Mattija u daħħaltu fil-għaqda tal-Apostli. Bit-talb tiegħu imlina bil-ferħ ta' mħabbtek u għodna mal-mażulin tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dawk il-jiem, Pietru qam quddiem il-ġemgħa tal-aħwa li kien fiha b'kollox madwar 120 ruħ u qalilhom: l-aħwa jeħtieġ li jseħħ dak li nkiteb, dak li l-Ispirtu Santu ħabbar f'hom David fuq Ġuda li kien il-mexxejn ta' dawk li qabdu l-Ġesu. Għax hu kien wieħed minna u kellu semu f'dan il-ministeru tagħna. Hemm miktub fil-ktieb tas-Salmi: ħassir ħerba l-amara tiegħu, ma jkunx hemm min jammar fiha. Ukoll ħajħodlu ħaddieħor ix-xogħol tiegħu. Jeħtieġ għalhekk li wieħed minn dawk li ssieħbu magħna tul iż-żmien kollu li l-mulej Ġesu għex fostna ibda mill-magħmudija ta' Ġwanni sal-jum li fih kien meħud minn magħna. Ikun ukoll jixhed magħna għal qawmien tiegħu mill-imwiet. Imbagħad resqu tnejn: Giuseppi imsejjaħ Barsaba u mlaqqam ukoll Ġustu u Mattija u talbu hekk:
Mulej, int li taraf qlub kulħadd, uri li ma wieħed minn dawn it-tnejn int għażilt biex jieħu l-post ta' dan il-Ministeru u tal-Appostolat li ħalla Ġuda biex imur fejn kellu jmur. Imbagħad tefgħu ix-xorti li waqgħet fuq Mattija. Dan ħa post mal-11 il-apostli l-oħra. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il Alla. Salm responsorjali. Il-mulej għedu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Flimkien, il-mulej għedu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun imbirek isem il-mulej min issa u għaldejjem. Flimkien, il-mulej għedu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun infaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha il-mulej, is-sebħ tiegħu il-fuq mismewiet. Flimkien, il-mulej għedu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li l-isfel iħares fuq ismewiet u fuq l-art. Flimkien, il-mulej għedu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. U jqajjem mit-trab l-imsejken u jerfa' l-fqir mill-miżbla biex mal-gbarat iqegħdu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Flimkien, il-mulej għedu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Jiena għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi intom tibqgħu f'imħabbti kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Għedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun fil-milja tiegħu. Dan hu il-kmandament tiegħi li tħobbu li xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi, jekk tagħmlu dak li jien nikmandakom, ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx x'jagħmel sidu. Sejħtilkom ħbieb il għaliex kull ma smajt minant missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jiena għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li jiena qiegħed nikmandakom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej. Ir lilek Kristu. San Mattija ma kienx wieħed mill-ewwel 12 illi għażel Ġesu. Daħal aktar tard bħala sostitut ta' Ġuda. Meta Ġuda kien jittradixxa l-Ġesu mbagħad temm ħajtu, imbagħad saret l-għażla, dan qed ngħidu wara li Ġesu tela s-sema, saret l-għażla u ingħażel Mattija li kien wieħed mit-72 dixxiplu ta' Ġesu. Però hu hawnhekk fl-Atti tal-Apostli fil-ġrajja tal-għażla li jissemma għall-ewwel darba.
riedu illi għażlu ieħor biex ikunu 12 għaliex mingħajr Ġuda kienu 11 issa, ikunu 12 in-numru li jaqbel ma' 12 tribu ta' Iżrael. U nnutaw kif saret l-għażla għax sabiħa din il-ġrajja mill-Atti tal-Apostli turina ħafna affarijiet fuq il-Knisja fil-bidu tagħha. L-ewwel nett jitkellem Pietru, il-kap tal-Knisja. U jispjegalhom li hemm bżonn jingħażel sostitut xi ħadd ieħor flok Ġuda. U jsemmi żewġ karatteristiċi importanti. Jgħid irid ikun xi ħadd li kien viċin ta' Ġesu fil-ħajja pubblika tiegħu mill-magħmudija ta' Ġwanni satluh fis-sema. U jrid ikun xhud tal-qawmien ta' Kristu. Tgħidilhom ma jridx ikun xi ħadd li sema lil xi ħadd ieħor u mbagħad li se jgħidu għax smajt dak li għalek, imma xi ħadd li kellu l-esperjenza ta' Ġesu. U għalhekk wieħed minn dawk li kienu viċin tiegħu tul is-snin kollha pubblika tal-ħajja pubblika. Imbagħad jgħidlek hawnhekk li ippreżentaw lil tnejn min-nies, Giuseppi, sejħa wkoll Barsaba u Mattija. U nnutaw mhux meta jgħidlek hawnhekk resqu mhux jiġifieri huma resqu jiġifieri ppreżentaw lilhom infushom, resquhom, innominawhom minn fost dawk il-120 ruħ li kien hemm għax huma kienu dawk tnejn minn dawk illi kienu viċin Ġesu bħalma spjega Pietru. Imbagħad talbu. Dik it-talba verament sabiħa hawnhekk mulej int li taraf qlub kulħadd uri liema wieħed minn dawn it-tnejn int għażilt. Mulej qed jgħidulu inti trid tagħmel l-għażla mhux aħna. Anki għaliex kif smajna fl-Evanġelju skont San Ġwan hawnhekk, Ġesu dejjem kien jgħidilhom mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom. U allura qed jgħidulu uri li ma wieħed għażilt. Aħna se nużaw dal-metodu bix-xorti, però indika inti li ma minnhom trid bħala apostlu wieħed issa mit-12. U nażel Mattija illi mbagħad kien wieħed mit-12 u għalhekk meta fl-lejt il-50 niżel l-Ispiritu Santu fuq l-apostli kien hemm u ntela wkoll il-ħeġġa bl-entużjażmu ħalli ixandar l-Evanġelju lil ġnus kollha kif qalilhom Ġesu. Fil-fatt San Mattija hawnhekk biex jissemma għaw l-ewwel u l-aħħar darba li jissemma, imma it-tradizzjoni tgħid illi hu xandar l-Evanġelju fil-Ludija, fil-Kappadoċja u f'diversi postijiet oħra li għadda minn ħafna wkoll persekuzzjonijiet u tbatijiet, hemm min jgħid anke li miet martri, però mhumiex ċerti eżattament fejn għax imbagħad isu m'hemmx id-dettalji tal-ħajja tiegħu, imma żgur li kien mbagħad apostlu li għex fedeltà sal-aħħar din is-sejħa. L-isem Mattija ifisser don ta' Alla u dan kien verament don kbir ta' Alla lill-Knisja tiegħu. Il-mulej qal lill-Knisja biex ma toqgħodx tħares lejn il-passat, lejn dak li tilfet b'Ġuda, ma toqgħodx titħassar lilha nnifisha u tgħid tara wieħed minn tagħna minn ta' ġewwa x'għamlilna u tibqa' hemm, imissa tħares il-quddiem u b'kuraġġ twassal l-aħbar it-tajba permezz ta' dan anki l-Apostlu ġdid Mattija.
U għalhekk it-talba li nagħmlu llum għall-Knisja kollha u għalina kull wieħed waħda minnha hija li aħna narfu ngħixu bħal San Mattija il-vokazzjoni li għaliha Alla sejħinna b'fedeltà u b'fedeltà sal-aħħar, u nkunu aħna dawk li wkoll inxandru lil Ġesu b'ħafna ġenerożità u b'ħafna mħabba. Ejju issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina fuq l-eżempju ta' San Mattija Apostlu nitolbuk mulej biex aħna nkunu xhieda tiegħek u nxandru l-Evanġelju lill-oħrajn nitolbu. Magħna nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-Knisja kollha biex tagħtiha l-ispirtu tal-Apostli, l-ispirtu kollu ħeġġa u entużjażmu ħalli aħna inwasslu lil Ġesu dejjem f'ħajjitna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal paċi fid-dinja, speċjalment ukoll fil-konflitt li hemm bħalissa bejn Lut u Palestinjani, tant nies li huma vittmi li mietu anke tfal. Nitolbuk ħafna speċjalment għal paċi fost dawn il-popli nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Niftakru mod speċjali għal dawk li qegħdin f'qagħda kritika biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem nożżu u nħarsu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu mulej għalina is-saċerdoti biex dejjem nagħtu xhieda sabiħa ngħinu lill-oħrajn biex jersqu lejk u qatt ma nfixkluhom bil-kliem jew bl-imġiba tagħna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem speċjalment biex inti tilqaħħom fih danek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum. Nitolbuk mod speċjali wkoll għal dawk li għada jiġu ordinati djakni biex inti tgħinhom ħalli jkunu bħal San Mattija dawk li ħabbru lilek ukoll li wasslu lilek u għejn il-Knisja kollha biex aħna l-koll inkunu dejjem iktar skont il-qalb tiegħek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qalm li minn dejk ta' sagrifiċċju għat tiffiru glorja ta' jesmu tiġi tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu.
Il-qamulej l-offerti li bil-qima kollha il-Knisja tiegħek qiegħda tagħmillek fil-festa tal-Apostlu San Mattija u permezz tagħhom wettaqna fil-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Jekk ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inti rid li knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdositek fid-dinja u tagħti lil bnedmin xhieda ta' ħajja fis-sema. Għalhekk maqtejja kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Qabru l-mewt mill-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Amen. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mill-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Mattija, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għammeli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejn u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Biex tiegħek jessaltna l-qawwa l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħuqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt bis-kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem u lej id-doni tas-sema fuq il-familja tiegħek u bit-talb tal-Apostlu San Mattija għamilna dinji li nissiebu fil-wirt tal-qaddesin fis-saltna tad-dawl bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Naddu ħar l-Alla.
Nofru dan ir-Rożarju għal Monsinjur Arċisqof li għadda jiċċelebra eluq sninu biex il-mulej jikompli dejjem iħarsu u jgħinu ikun dejjem rajs kont il-qalb tiegħu. Alla tagħna sma' talb tagħna għejna u qafmana, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santismorina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerar weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santismorina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerar kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerer kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija. Meta sina Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. ħobsna kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħanniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerer kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela Avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina
Urina wara dan attrufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Amen. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. U bżnata kull-jum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Nimma lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażlu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost tajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ ta' ninfel lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, lilek għall-afdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja.
Aqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pesani, Itlob għalina. San Mattia, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Għada s-sibt l-Arċisqof Xikluna se jordna żewġ djakni ġodda. Il-quddisa tal-ordinazzjoni djakonali se tixxandar fid-9:09 ta' filgħodu fuq TVM2, knisja.mt u newsbook.com.mt. F'dawn il-jiem inżommu lil dawn iż-żewġ seminaristi fit-talb tagħna. Grazzi
u nsellmilkom.